l-SDM dejjem kienet hemma lija, kienet il-vuċi tiegħi meta jinkelli bżonna. Jien għandem mill-SDM dejjem mixiet eat feed mal-student u dan stibqa' tagħmlu biex tgħid mill-ħajja tal-student fl-università. Jien għandem li kampanji bħal eat feed huma importanti għax verament jagħmlu differenza fil-ħajja studenteska. Il-kampanja Eat Fit hija opportunità tajba sabiex l-istudenti jistgħu jingħaqdu flimkien u l-idea tagħhom issa jsiru realtà. Kull student għandu vuċi u rwol biex jagħmel kontribut importanti lejn l-università. Din hija opportunità fejn Eat Fit nistgħu nisfruttaw il-potenzjal tagħna. Kull student għandu vuċi u rwol biex jagħmel kontribut importanti lejn l-università. Bekk nemmen li jekk kulħadd jiġbed ħabel wieħed u naħdmu Eat Fit, din il-kampanja għandha tkun ta' suċċess sabiex l-università timxi l-qudiem. Eat Fit nistgħu niddeterminaw il-futur tagħna. Inaqgħad magħna. Inaqgħad magħna. Eat Fit nistgħu niddeterminaw il-futur tagħna. Inaqgħad magħna.